Il-bini ta' istituzzjoni edukattiva fin-naħa t'isfel ta' Malta mistennijati ħajja ġdida lil-lokalità ta' Witty Line, lokalità li ilha snin twal ma tattira investiment ta' ċertu kobor. Minflok madwar 7 snin ilu għalqet il-lukanda ġerma biex il-lokalità tilfet proġett li kien joħloq l-impjiegi u jattira eluf ta' persuni fis-sena. Il-proġett edukattiv li mistenni jsir f'Witty Line se jkun qed jgħin ukoll fir-riġenerazzjoni tal-ekonomija fin-naħa t'isfel ta' Malta. Fistqarrija l-Gvern qal li bħalissa għandha konsultazzjoni qabel jitħabbar il-proġett li l-proċess tiegħu se jinkludi konsultazzjoni pubblika u jrid jgħaddi mill-proċess ta' studju tal-impatt ambjentali. Il-Gvern kien qed jirreaġixxi għall-konferenza tal-aħbarijiet li l-Alternattiva Demokratika għamlet is-Sibt filgħodu. Hawn l-Alternattiva Demokratika kellha kliem pożittiv dwar il-kunċett ta' din l-istituzzjoni edukattiva. Preferenza għall-kritika dwar l-għażla tal-post, il-Gvern nota wkoll li fil-konferenza tal-aħbarijiet l-Alternattiva Demokratika kellha informazzjoni żbaljata fosthom dwar id-daqs tal-proġett. Skont l-Alternattiva Demokratika, l-proġett tal-bini tal-istituzzjoni edukattiva se jokkupa aktar minn 200,000 metru kwadru, iżda fil-fatt il-proġett propost se jkun fuq żona li hija anqas min-nofs ta' dak li ntqal b'ħafna żoni miftuħa. Il-Gvern rimarka li l-iżvilupp se jsir f'art identifikata bħala art agrikola abbandonata. Il-Gvern se jara li jittieħdu l-miżuri kollha possibbli sabiex partijiet f'din iż-żona li huma meqjusa ta' importanza xjentifika jkunu affettwati mill-inqas. Fl-aħħar nett il-Gvern fakkar li se jkun qed iħabbar proġett ieħor ta' ħolqien ta' park naturali nazzjonali għan-naħa t'isfel tal-pajjiż, proġett li tkellem dwaru il-Prim Ministru fl-ewwel ta' Mejju. Nixtieq inħabbar li l-Gvern ħajkun qiegħed jibda proċess li permezz tiegħu ħankunu qegħdin niftħu park nazzjonali naturali fin-naħa t'isfel tal-pajjiż ħalli bekk inkunu nistgħu nagħtu id-gawdija tal-ambjent naturali lill-familji Maltin u Għawċin anke f'din in-naħa tal-pajjiż.